Merħba, inti tħobb is-siefer bħali għax jien li kien għalija l-ħin kollu nivvjaġġa biex nara kulturi differenti. Il-ktib li għandi llum se jħodna f'ħafna pajjiżi għax jismu Dawra mad-dinja fi 80 jum ta' Jules Verne, adattat għal Malti minn Mendi Tabone. Jibda l-vjaġġ. Phileas Fogg kien jgħix aktar minn 100 sena ilu. Għal ħafna snin kien jgħix ħajja tranquilla. Kien jgħaddi l-ġranet il-klabb fejn kienu jinġabru għat-tarġiel onja bħalu biex jiltaqgħu ma' ħbiebhom. Kull filgħodu kien joħroġ mid-dar preċiż fi 11:30 u kien jimxi 576 pass għall-klabb. F'nofsinhar kien jiekol ikla tajba. Wara l-ikla ta' nofsinhar, Fogg kien jaqra 3 ġurnali minn 10 sa 10. Imbagħad fil-għaxija kien jiekol il-klabb ukoll. Wara kien jintefa' jilgħab il-karti mal-ħbieb tiegħu. Irġajt irbaħtilna Fogg. Mat-tokki ta' nofs il-lejl kien imur lejn id-dar ħalli jorqod. U l-għada kien jagħmel l-istess. Imma darba waħda ħabat l-erba' u nbidel kollox. Fogg qara xi ħaġa li għaġbitu f'artiklu f'ġurnal. Isimgħu din għall sħabu. Qed jgħidu li tista' ddur mad-dinja fi 80 jum. Ma nemminix. Titaqbes minn trejn għal-vapur għal trejn mingħajr waqfin. Minkejja li sħabu għaddew biżmien, Fogg kien ċert li jirnexxi. Meta wieħed mill-ħbieb tiegħu jagħmel imħatra kontra dan, Fogg qallu: jiena nilab 20,000 sterlina li jirnexxi li ndur id-dinja fi 80 jum jew anqas. Kulħadd ħaseb li Fogg kienet jiġġennen, imma kien ċert. Nerġa' narakom fil-21 ta' Diċembru, qal fil-waqt li sellmilhom. Narakom fi żmien 80 jum. Hekk kif wasal id-dar, Fogg talab lil Passepartout, il-qaddej tiegħu, biex jippreparalu baskett żgħir. Fortunatament, Passepartout kien akrobata, allura kien iħaffef kollox. Il-lejla se nitilqu għal dawra mad-dinja. F'anqas minn 10 minuti kienu fi triqithom lejn l-istazzjon tal-ferrovija u fid-9:15 eżatt telqet il-ferrovija. Fogg u Passepartout bdew l-avventura tagħhom. Huma kienu fi triqthom lejn post fejn, mingħajr ma jafu, kien hemm ukoll xi ftit sara mistennihom. Il-wasla fl-Afrika. Waqt li Phileas Fogg kien qed jaqsam l-Ewropa, il-pulizija kienu qed ifittxu ħallil maħrub. Ftit jiem qabel dan il-ħallil kien seraq 5,000 sterlina mill-Bank of England. Fix, spettur tal-pulizija, kellu xamma li l-ħallil kellu f'moħħu jaħrab lejn l-Afrika. Fix kien qiegħed fuq il-mol meta Fogg wasal il-kanal ta' Suez ġewwa l-Afrika ta' fuq. Fogg bat lil Passepartout biex jistampallu l-passaport. Għandi bżonn xhieda ta' kull post li se nżur, stqar. Minn tant nies, Passepartout kellu jistaqsi l-ispettur Fix fejn kien jinsab l-uffiċċju tal-passaporti. Fix iċċassa hekk kif ra l-passaport. Fogg kien jiġbaħ ħafna lil ħallil li kienet ifittex Fix. Minħabba fekk, Fix kien konvint li sab lil ħallil. Daku? Imma ma setax jaqbad u jmur jarrestaħ għaliex kellu bżonn id-dokumenti li għatuħ lill-awtorità. Meta Fix sar jaf li fejn kien sejjer Fogg, bat jgħid mill-ewwel lil Londra. Ninsab wara l-ħallil, sejjer wara l-Indja, ibatu l-karti Mumbai. Fix ħejja basket b'affarijiet ta' kuljum u rħilha lejn l-Indja. Il-vjaġġ kien qiebes, imma Fogg baqa' kalm bħal dejjem. Killer biklit tiegħu u lab il-karti daqs li kieku kien id-dar. Jumejn wara, il-vapur daħal Mumbai. L-ispettur Fix kien les biex jagħmel l-arrest tiegħu, imma d-dokumenti kienu għadhom ma waslux. It-tama ewlenija tiegħi, ħaseb Fix, hija li ma nħallix lil Fogg jitlaq mill-Indja. Aktar tard dakinhar ħaseb li waslet l-opportunità tiegħu. Passepartout mar iżur tempju ma kienx jaf li qabel jidħol irid ineħħi ż-żarbun. Meta qassiż ġibdu minn saqajh, kellu xi jgħid miegħu. Fix ħagos mhux ftit. Issa li dak il-qaddej kiser il-liġi, jarrestaw hawnhekk flimkien mas-sinjur tiegħu. Fix mar wara Passepartout l-istazzjon tal-ferrovija. Narak f'Kalkutta, qal Fix bejn u bejn ruħu. Issa nġiblek lis-Sur Fogg ħalli jiltaqa' miegħek hemm. Miskin da Sur Fogg
U kif kellu jkun jiġbaħ daqshekk lil ħalli li kienet ifittex l-ispettur. U tgħid daw tlieta se jibqgħu sejrin hekk jiġru wara xulxin minn pajjiż għal ieħor jisom qed jilagħbu noli. U tgħid se jirnexxielu s-Sur Fogg li jirbaħ din l-imħatra li jdur id-dinja fit-80 jum jew anqas. Ħansir naf jien billi nkompli naqra. Għal darb'oħra.